Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun viċin in-nies u se jibqa' jħaddem politika ħajja u attiva. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista meta l-ġimgħa filgħodu kompla b'sensiela ta' żjarat f'lokalitajiet madwar Malta u Għawdex kif din il-ġimgħa Bernard Grech iltaqa' mal-Karkariżi. Waqt numru ta' laqgħat li kellu mar-residenti f'Birkirkara, l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-opportunità li jisma' t-tħassib u d-diffikultajiet li tesperjenzaw in-nies u anke sidin ta' ħwienet. Numru ta' nies kemm anke fil-ħwienet li tqajt magħhom jgħiduli kemm qed isibu diffikultà biex ilaħqu ma' prezzijiet li dejjem qegħdin jolew. Matul iż-żjara tiegħu f'din il-lokalità Bernard Grech żar fost l-oħrajn Villa Chelsea kif ukoll l-istazzjon ta' Birkirkara. Mort ġewwa Villa Chelsea fejn apprezzajt u stajt nisma' u nitgħallem anke l-ħidma kbira li ssir mill-Fondazzjoni Richmond, l-istazzjon tal-ferrovija tal-tanka fil-mużew fejn stajna apprezza wkoll parti mill-istorja tagħna u kif nistgħu nkomplu anke ninvestu biex l-istorja tagħna inkomplu nikkatalogawha kif suppost u anke napprezzaw dak kollu li huwa parti mill-istorja Maltija. Ma naqax li l-kap tal-Partit Nazzjonalista jagħmel żjara f'Dar Pirotta illi tagħti għajnuna u appoġġ lil persuni li għandhom abbiltajiet differenti sabiex iħossuhom parti mill-komunità fejn jgħixu. Din hija politika tagħna fil-fatt f'dan ir-rigward għaliex aħna nemmnu illi għandu bħala gvern inkomplu ninvestu fi djar illi jkunu fil-lokalità ħalli min għandu dawn it-tip ta' diffikultajiet flok jgħix ġewwa istituzzjoni jkun jista' jgħix f'lokalità qrib kemm jista' jkun fejn huwa jkun għex u trabba. F'dan is-sens allura politika tagħna tibqa' ħajja, tibqa' attiva u nibqgħu nkunu allura viċin in-nies qalb in-nies għax dik hija l-politika li ħaddan il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel żjara wkoll il-President Emeritu u ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami filwaqt li żar numru ta' warijiet tal-ġimgħa l-kbira qed jittellaw fl-istess lokalità. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien hemm id-deputati nazzjonalisti Beppe Fenekadami, David Aġus u Justin Xkembri, l-MEP Nazzjonalista David Kaza, kif ukoll membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara.